Nimxu? Nimxu. Nimxu lej ħabiba tiegħi. Kif aħna xerri. Tiegħi wkoll. Iva, ħabiba tagħna kif aħna. Grazzi tal-istudija. Mhux ħażin la qegħdin. Fil-programm tagħna xerri. Grazzi lilkom. U grazzi tal-li ħataqsam magħna xi ħaġa daqshekk sabiħa. Iva. X'se tgħidilna fuq il-kanzunetta? Mela, ftit ġimgħat nedejt kanzunetta ġdida bil-Malti fuq stil totalment differenti milli kif in-nies fil-verità jafu xi release. Kien esperiment żgħir u s'issa nirringrazzjaw il-Bomb billi vera qed jintoġob. Jiġifieri tani iktar opportunità fejn inkomplu nesperimenta daqsxejn iktar. Il-kanzunetta jisimha Noss fuq kliem ta' Mil-Kalleja Bejlis u Filip-Vella u bħala messaġġ hekk huwa vera pożittiv, vera warm. X'messaġġ għandna? Il-messaġġ huwa kemm hu sabiħ li aħna nożżu relazzjonijiet li għandna. Jekk hux mal-partner, jekk hux mal-familja, jekk hux mal-kollegi, imma dawn huma relazzjonijiet li fil-verità li għandna ħallulna l-libertà li ngħixu dik il-ħajja pożittiva li tieħu gost fil-għoddu tqum tgħid isma' jien sejra x-xogħol, sibt il-kollegi, jiena mort id-dar, sibt il-mami, sibt il-partner, whoever. Allura dawn huma affarijiet li aħna vera għandna għalfejn nożżu. Li fid-dinja tal-lum tat ngħixu ħajja maġla li daw il-relazzjonijiet vera sbieħ jisobjut il-fussens tagħhom. Kemm sabiħ li napprezzaw dak kollu li għandna u mhux naħsbu biss fuq dak kollu li m'għandniex u li nixtiequ. Roset flimkien għadbek. Konna żgħar konna nagħmlu wix jekk ngħidu xi ħaġa flimkien. Nagħmluha wkoll. Vera, pereżempju aħna hawnhekk nieħdu pjaċir niġu biex niltaqgħu ma' xulxin, kollegi, ħbieb u kemm għattajjeb ħafna inti li importanti li bniedem tożżu u turih li tożżu. Li tożżu. Ekku. U l-ħajja fil-verità hija mimlija relazzjonijiet. Jiġifieri jekk wieħed joqgħod jixtar daqsxejn u jara, naħseb ir-relazzjonijiet huma fil-verità dawk li jagħmlulna ħajjitna sabiħa. Jiġifieri ovvjament ir-relazzjonijiet ikollhom any kind of relationship ikollhom id-diffikultajiet tagħhom, però naħseb huwa żmien li naraw kif qed ngħidu tajjeb il-pożittiv li ġib relazzjoni speċjali ma' xi ħadd. Issa, mistoqsija li jenna tinteressani ħafna. X'ifisser għalik? Illi tkanta bil-lingwa tagħna, bil-lingwa Maltija. Jiena naf li inti tħobb tkanta ħafna bil-lingwa Maltija. Jekk kulħadd jara repertorju tiegħi inxeqleb ħafna lejn lingwa Maltija biex inkanta ħafna. Jiena nemmen li bil-Malti il-messaġġ nistgħu waslu iktar. U f'ċertu festivals jew f'avvenimenti nemmen li bil-Malti tolqod daqsxejn iktar il-musmar fuq rasu. U nħoss li anka jiena il-lingwa tagħna iġġelni namalgama aktar mal-udjenza. Nixxinni ndaħħal l-udjenza aktar fil-messaġġ li tiwassal. Allura il-Malti huwa very close to my heart. Hawnhekk qegħdin nisimgħu parti mill-kanzunetta. Issa ħanarawha ta' Iva, ma din hija jien l-artist illi kienet ħadet sehem biha xerrelis fil-mużika. Kelli l-opportunità li nsir naf kemm taħjar ukoll. Iva, aħna fejjina u xerrelis sintajna li xina kelli l-kanzunetta, kont ktibt il-lirika tal-kanzunetta fit-Tixni li kienet kantata minn Victoria Xiberras u hemmhekk sirt naf il-xerrelis għax daw il-festivals li huma sbieħ. Marzu li għadda u xvera. Ta' qabel, tas-sena l-oħra. Kif li din il-kanzunetta jill-artist u għandek ukoll il-kanzunetta nifs li huma ballads li huma b'temi b'saħħithom u hekk. X'kien ifisser għalik jew x'kien l-ispirazzjoni li din id-darba toħroġ b'naqra stil daqsxejn differenti? Bħala stil, to be fair, xtaqt xi ħaġa li mmur daqsxejn iktar out of my comfort zone. Xtaqt daqsxejn iktar challenge. Jien inni fuq il-park l-ewwel darba tlejt ta' 5 snin. U jisni mhux tiddejjaq tax huwa sabiħ li n-nies assoċjawk ma' belid ma' forsi naf xi timbru ta' fuċi partikolari. Hemm issa tisma' tisa 28 sena. Ħanbiddel naqra. Ġifieri kienet tieqa li provajt nesperimenta u intlaqat tajb u biħsieb ninkompli nixtar naqra xi stili jmorru iktar mal-vuċi tiegħek. Kemm hu sabiħ illi tesperimenta taħdem ma' nies differenti. L-artist u x'vera tikber. Jiena nemmen li taf kemm taf qatwa taf biżejjed. Importanti, anzi kif taħseb li taf tibda triq tan-nisla. Ekku. Xi ħaġa interessanti ħafna li għattinna li ġifieri il-mod li ħriġt mill-comfort zone tiegħek milissa hija tieqa li nfetħet però qed ħares li ħadd tiftaħlek twieqi oħra, mela ħadd pjaċir. Ħafna. U ovvjament hija kanzunetta kif ħanismgħu wkoll li hija pleasant tal-widnejn. Ħafna. Hija mexxejja u xi kultant hekk tkun tagħti dik it-toma differenti. U kif tara li n-nies ukoll weġbu tajjeb għaliha, tajt mela swa dan l-istil imur tajjeb ma'
nies għax inti n-nies għandek bżonnhom fil-verità. Il-feedback tagħhom huwa importanti ħafna. U naħseb din kienet ingredient mill-oħrajn li forsi l-iktar nista' niskopri iktar il-qudiem li jkompli jiftaħ li dawn il-twieq. U dak x-xogħol tal-artistu xek, illi ovvjament jara jesperimenta. Jien nemmen li dejjem jekk tibqa' inti bħal-artist ma fiha xejn ħażin li tesperimenta. U mbagħad tara x'jintlaqa għax kif qed sew inti xerelis. Aħna rridu min-nies inutli nagħmlu l-arti tagħna bħalna waqt niġu hawnhekk, kif ikun niġu hawnhekk. Ma jarana ħadd ma jkollniex telespettaturi. U ma jkollniex messaġġi fuq Facebook. Mhux hekk. Biex naqraw il-lejla u fuq Instagram. Ħaterġa'. Mela dan tajb ħadd fakkarkom terġa' Ġożett. Jiena nkollu fakkar. Tiskanta vera. Meta kemm tieħu pjaċir naqra messaġġ. Forsi għal dak li jkun kitib imma aħna għalik li tkun ħaddak ix-xogħol kollu tkun prattikaj, tkun ħloqt suġġett fuq x'titkellem fuq il-programm. Per eżempju, anka sempliċement lilkom l-artisti li inti bniedem japprezza l-arti tiegħek u tgħidlu grazzi. Grazzi tal-li inti samt it-talent tiegħek magħna. U xi ħadd ikun tak xi ħaġa imprezzabbli. Tak il-ħin tiegħu biex lilek japprezzak jgħidlek grazzi tal-li qsam dik il-kanzunetta, grazzi tal-li tgħidlek il-programm. Ħafna drabi meta tkun jgħat taħdem għal dawn l-affarijiet, inti tkun fil-bozza tiegħek. U speċjalment meta kif qatt inti qed tesperimenta b'xi ħaġa ġdida, ikollok ċertu biża'. Meta ma tilha biex sejf kif ngħidu, ikollok ċertu biża'. Għax tibda tgħid ma dob tista' xejn għax jaħlu fil-kassija kien xer release. U eċċitament sabiħ imma eċċitament sabiħ. Jiena joġobni, jiena nħobb ħafna. Ara, il-feedback huwa dejjem sabiħ u kritika kostruttiva dejjem tgħinek tikber. Proset. Però huwa tajjeb ukoll li bħala artist ngħid għalija jien emmint fil-prodott ukoll. Jiġifieri li jiena jkolli prodotti ngħid naħseb la minna biċċa xogħol sew. Ħalli inti jkollok dik mhux validation taħħa jkollok dak l-apprezzament, però tajt validation li l-nifsi I was a bit proud of myself li rnexxieli nesperimenta u noħloq dik xi ħaġa ġdida. Għan-nies u thank God intoġbot. Jiena għalhekk pereżempju meta jiġu festivals u hekk għalkemm jiena inħobbhom il-festivals, imma jiena dejjem ngħid illi dana daqqa ħatgħaddi u daqqale. Speċjalment meta jkunu festivals kbar, dawn ikun hemm mijiet ta' sottomissjonijiet. Imma jiena nemmen li meta kif qed tgħid release taħdem ħafna u tkun għal qalbek il-kanzunetta. Irrispettivament ir-riżultat. Ekku. Għax inti tkun buċċek quddiem u mbagħad li toħroġha tkemmem fiha. Issa aħna nafuk fil-mużika qabel ma nisma' l-kanzunetta. Lil mill-mużika. X'e release? X'i tħobb tagħmel? X'inhuma l-passatempi tagħha? Jiena nħobb insajjar ħafna. Ġifiri, issibni d-dar anka wara x-xogħol. Nista' nsejja l-familja kollha, ma niddejjaq xejn. Inħobb insuq ħafna, ġifiri jekk jiena jkolli naf in-nervi jew xi ħaġa jew nisma' nitlaq mid-dar jekk. Mmur dawra. Tħossi jispirak is-sewqan? Ija. Ħafna mill-affarijiet f'moħħi jiġu jew qed nkun qed insuq jew kif inkun ħanorqod. Għax jiena l-mixi jagħmel hekk. Il-mixi jgħinna ħafna. Jgħinna ħafna, pereżempju ġieli nkun qed nikteb xi ħaġa. U jisek taf kif kollok dak l-artist blog. Il-mixi iġelna ħafna. Forsi tkun qed tirrelassa wkoll u inti tkun tista' taħseb. U għatinna kollu tħobb taqra wkoll. Tħobb taqra bil-Malti, bl-Ingliż. Bil-Malti, x'ktib ta' kodba tħobb? Bħalissa naqra ħafna novelli. Novelli ta' Trevor Zara, għandu kollezzjoni qrajthom kollha u nibqa' naqrom u meta nerġa' naqrom dejjem insib xi ħsieb li kun ħarabli. Eżatt, li kun ħarabli. Salmulu minn daw il-Trevor ħabib tiegħi. Ħabib tagħna wkoll. Huwa awtur bravissimu ħafna. Iva, novelli jiena nħobbhom ukoll għaliex. Milux ħareġ ktieb ġdid tan-novelli għax kont qed ngħid. Għandi kemm rajtu kemm speċjali tajjeb ħafna. Esaġerat, wis bravo. Wis. U tajb u kollax meta tara tkun espost tal-art li jagħmel xi ħadd ieħor. Jiena dika dejjem nagħmilha mast illi nara xi jagħmel ħadd ieħor għax importanti. U tapprezza l-art ta' ħadd ieħor. Importanti dik. Importanti ħafna. L-apprezzament hija parti mill wara kollox, inti dija kollox katina. Ġifiri importanti li intom ittuna il-prodott biex aħna nieħdu gost bih, aħna napprezzawkom u fl-istess ħin nieħdu pjaċir ukoll flimkien. Ekku. Issa inti semmejt il-Trevor, jiena Trevor kien wieħed min-nies illi jisu spirani biex nibda nikteb. Inti kien hemm forsi artisti kemm lokali f'kor barranin illi tiftakrek minn żgħira forsi illi xprunaw kisu. Minn żgħira kon dejjem nomina Club de Faniello.
Hija singer-songwriter, ovvjament, u naħseb li ħaġa l-ispiratni fija li she's very humble. Ġifiri saqja dejjem mal-art, tarak tkellmek, taqaf tkellmek, ittik il-pariri, ġifiri naħseb she's one to look up to, a lot. Il-bira kienet fil-programm ukoll ta' Jurgen. Nikola Antko. Ija, Claudia Salmula minn hawnhekk. Isma' jiena vera għandi kurzità ta' biex nara s-song. Tajt. Preżentanti stess. Mela, għalikom u għat-telespettaturi tagħna il-kanzunetta Noss. Noss. Noss dak li jintejt, kieku huwa maħniex pass wara pass bnejt, loqta li bidu ġdid, fi kwens insib. Noss li jintken, f'kull moment qalb li taf tħen, mhux imħabba tirfisħat li tejb fit-trab. Noss kif illum fimt, inti qed nqum, il-fer li fiksibt, grata nibqa' bir-raġun, jum wara jum. Noss tiegħek il-kliem li għadhom jiedu f'moħħi u nislu f'qalbi ħafna snin, għal kemm għadda snin. Noss li f'dak il-waqt fl-aħħar sibda kollu f'ħajti li xtaqt, telqu l-weġġat kif miegħek qalbi tat. Noss kif inqatta b'żajt u kuraġġ nissilt, bħiltek ippruvajt u jien minnek ngħid tallimt, għalik inbdilt. Noss tiegħek kull parir f'qalbi fejn imur, semmi b'ħajti kbir, ferm sabiħ u